Su President, eżis kollegi, ġejt inkarigat sabiex niprovdi l-opinjoni, rapport, blajnuna tal-espert maħtur fuq proposta tal-Unjoni Ewropea li ilha mistennija sabiex inħolo qafas legali minimu għal-mekkanizmu ta' indirizz kollettiv fil-membri stati kollha u li jġib opportunità reali lill-konsumaturi sabiex ikollhom il-mezz sabiex jottienu indirizz fil-każ ta' ħsara massiva, partikolarment meta wieħed juhu konsiderazzjoni ir-riskju dejjem jiżdied ta' ksur tal-liġi tal-Unjoni u li affettwa l-interess kollettiv tal-konsumaturi minħabba l-globalizzazzjoni ekonomika u d-diġitazzjoni tal-ekonomija. Ta' min jiġi notat verament il-proposta li jiġu aġġornati ir-regolamenti tal-konsumatur tal-Unjoni Ewropea sabiex jirrispekjaw l-isfidi kurrenti, sabiex ikollhom skop għad-dinja tal-lum, billi jiġu modernizzati u jħallu nfurzar aħjar tar-regoli sabiex jipproteġu l-interessi ekonomiċi tal-konsumaturi. Naħseb li din il-proposta hija pass tajjeb ħafna lejn id-direzzjoni tajba, imma hemm ukoll numru ta' nuqqasijiet li nemmen li għandhom jiġu indirizzati mill-Kummissjoni Ewropea u l-Istati Membri. Nemmen li jekk inkabru l-iskop tal-proposta oriġinali nilħu impatt iktar fejn ħsara massiva tiġri billi nkopru wkoll prattiċi oħra li huma ta' detriment għall-konsumatur u wkoll għaċ-ċittadini in ġenerali. U għalhekk jiddispjaċini li l-iskop tal-proposta kurrenti li jinħoloq qafas minimu komuni tal-Unjoni Ewropea ta' mekkaniżmi għall-indirizz kollettiv u biss limitat għal tilwin tal-konsumatur. Mekkaniżmi ta' indirizz kollettiv għandhom jiġu estiżi għal każijiet oħra ta' ħsara massiva u li għandhom inkludu ħsara ambjentali massiva, ħsara li tajjeb komuni, ħsara fis-saħħa u s-sigurtà jew violazzjoni ta' drittijiet tal-impjieg u dan sabiex ikun hemm aċċess aħjar għal ġustizzja miċ-ċittadini kollha. Għalhekk nitlob il-Kummissjoni Ewropea sabiex tesplora modi kif tingħata għajnuna lil dawn is-setturi u jiġi estiż l-iskop tal-proposta tal-indirizz kollettiv sabiex tiġi koperta kwalunkwe forma ta' ħsara riżultanti minn violazzjoni ta' drittijiet fundamentali tal-bniedem kif moti taħt il-liġi tal-Unjoni Ewropea. Nemmen fir-riżoluzzjoni alternattiva ta' tilwima bħala mezz li jħalli l-partijiet konċernati jinnegozjaw u jimmedjaw tilwim, negozjar konsensuali u medjazzjoni bejn l-entitajiet kwalifikati u minnu potenzjalment akkużat qabel bidu ta' proċedura kontenzjuża għandu jiġi promoss. Qabel ftuħ ta' azzjonijiet legali ta' indirizz kollettiv spiss twal u li jiswew ħafna flus, ir-riżoluzzjoni alternattiva ta' tilwim għandu jiġi promoss inkoraġġit kull fejn hu possibbli sabiex isir qbil komprehensiv u amikabbli. Wieħed għandu jissottolinja n-natura ta' armonizzazzjoni minima ta' direttiva li ma teskludix regolamenti nazzjonali li forsi huma aħjar jew iktar stringenti fejn teżisti diġà sistema ta' indirizz kollettiv. Għalhekk tħalli l-membri stati li jkollhom standards aħjar u li jżommu jintroduċi proċeduri nazzjonali oħrajn. Għalhekk inħoss li għandna nipproponu l-possibilità li membri stati jkollhom il-faċilità ta' deroga fil-każ ta' kwantifikazzjoni kumplessa ta' ħsara. Dan ikun ifisser li l-konsumaturi jkollhom jaġixxu waħedhom f'dan il-każ u jirrikjedi assistenza teknika u legali li tiswa ħafna flus. Dan jista' jkun ostaklu kbir ħafna għall-konsumatur individwali. Nissapportja fermament l-aġġornament u l-infurzar aħjar tar-regolamenti tal-Unjoni Ewropea dwar il-konsumatur u għalhekk rekwiżiti ta' trasparenza proposti ta' id-direttiva drittijiet tal-konsumatur għall-kuntratti konklużi f'swieq online huma ta' min ilqahom. Għandu jiġi kkonsidrat iktar remedji fil-linja ta' dritt tal-kumpens u terminazzjoni ta' kuntratt bħal dritt li titlob għall-aġir speċifiku jew dritt ta' restituzzjoni u għandu jkun hemm definizzjoni ċara ta' rimedji possibbli. Huwa importanti li l-Kummissjoni tiżgura li r-rimedji fil-Membri Stati ma jkunux biss qegħdin hemm imma li jkunu għad-dispożizzjoni tal-konsumatur fin aċċettabbli u bl-inqas pejjeż possibbli. Huwa importanti li l-Kummissjoni tiżgura li r-rimedji fil-Membri Stati ma jkunux biss qegħdin hemm imma li jkunu għad-dispożizzjoni
konsumatur. Di l-opinjoni sostni l-approċ li ħadet il-Kummissjoni li tintroduċi multi bażati fuq it-turnover tan-negozjanti fil-każ tal-leżjonijiet wiesa'. Imma nemmnu li l-multa minima ta' 4% tat-turnover annwali tan-negozjant mhijiex ta' detriment biżejjed u għalhekk l-opinjoni tirrakkomanda li l-multa tiġi miżjuda għal 8% tat-turnover annwali tan-negozjant fl-istat membru jew stati membri is-sena tan-negozju ta' qabel. U wkoll ta' dispjaċir li r-regoli tal-liability tas-swieq online huma nieqsa f'din proposta. Operaturi ta' pjattaformi online għandhom iwieġbu f'każijiet fejn joqsu milli jinfurmaw il-konsumatur li l-veru supplier tal-prodotti jew servizzi huma terzi persuni jew fun-naqas ukoll li neħħu informazzjoni misleading disseminata mis-supplier u li tkun ġiet rappurtata lill-operatur. L-opinjoni tixtieq ukoll tara l-introduzzjoni ta' regoli aħjar sistema ta' review feedback aktar trasparenti. Din l-opinjoni tissottolinja bil-qawwa l-importanza ta' dritt li tirritorna prodott li nxtara online u fermament opponi l-impożizzjoni ta' xi limitazzjoni fuq l-eżerċizzju ta' dan id-dritt. Wieħed ukoll innota b'mod partikolari li ma kien hemm l-ebda evidenza fuq skala kbira ta' abbuż ta' dan l-istess dritt. Id-dritt li tirritorna prodott huwa dritt importantissimu tal-konsumatur li ma għandu jiġi mdajjef qatt. Finalment nixtieq nissottolinja li din il-proposta hija pass fid-direzzjoni tajba u għandha s-servi tal-ewwel ġebla tal-pedament għal ħafna aktar miżuri u nappella l-Istituzzjoni tal-Unjoni Ewropea b'mod partikolari l-Kummissjoni biex taħdem iktar ma' stati membri u stakeholders oħra sabiex ikun hemm protezzjoni ikbar il-konsumatur li huwa l-ħolqa l-iktar dajfa mill-bidu sal-aħħar ta' tranzazzjoni kummerċjali. L-ħamur li x-tinqas irrid nirringrazzja l-espert li kelli Dr. Mauro Magro, lill-membri tal-Kummissjoni NAT, lis-Segretarjat tan-NAT, l-Staff tal-Kummissjoni Ewropea u tal-organizzazzjoni tal-konsumatur li tqajt magħhom u dawk li ħadu l-isbriga li jressqu l-emendi li ħut minnhom naqbel magħhom totalment. Grazzi.